Tabru numru ta' emendi fil-proċeduri legali ċivili li se joffru tnaqqis sostanzjali fl-ispejjeż għal pubbliku, kawżi li jinqataw aktar malajr u żieda fl-effiċjenza fil-qrati. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ġustizzja u imbonniċi waqt konferenza tal-aħbarijiet. Waħda mill-miżuri mħabbra tikkonċerna iż-żieda fil-kompetenza tat-Tribunal ta' talbiet żgħar. Fil-fatt hawnhekk se jkunu jitraħħsu l-ispejjeż tar-reġistru u anki f'każijiet ta' appell. Bħala eżempju b'kawża ta' money claim ta' 5,000 euro li qabel kienet tinstema' quddiem il-Qorti tal-Maġistrati, issa se tinstema' quddiem dan it-Tribunal, il-pubbliku se jkun jiffranka f'275 euro fl-ispejjeż tar-reġistru u 260 euro fuq l-appell. Il-Ministru spjega li b'dan iċ-ċaqliq se jkun hemm madwar 150 kawża fis-sena li minflok quddiem il-Qorti tal-Maġistrati se jkunu qed jidhru quddiem dan it-Tribunal. Settur ieħor li se jara tnaqqis sostanzjali fl-ispejjeż huwa l-irtirar tal-prokuri. Illum f'każ li wieħed jirtira prokura huwa obbligat li jinforma b'dan lin-notara u l-istituzzjonijiet rilevanti kollha permezz ta' ittra uffiċjali. Proċedura tista' tiswa aktar minn 2,000 euro. U wara diskussjonijiet dan il-proċess se jkun simplifikat biċ-ċittadin jiffranka medja ta' 2,000 euro. Iżda r-roħs mhuwiex l-uniku emenda li se ssir fil-kamp ċivili. Se jitlu fis-seħħ meta tkun approvata l-liġi mill-Parlament sistemi li se jkomplu jnaqsu il-burokrazija. Il-Ministru Bonnici qal li dawn il-miżuri huma parti mir-riformi fil-qasam tal-ġustizzja. Dan huma pakkett ta' emendi li għandhom il-għan illi jnaqsu l-piżijiet finanzjarji fuq il-familji u negozji tagħna u jwasslu biex il-kawżi u l-proċeduri jistgħu aktar malajr. Aħna nemmnu illi biex ekonomija tkun b'saħħitha ikollok qorti effiċenti u b'dawn it-tip ta' miżuri se jwasslu biex inżidu l-effiċenza. Dan mhuwiex il-bidu u tmiem tax-xogħol li qed nagħmlu ma huwa pass ieħor flimkien mal-kullana ta' affarijiet li ġa għamilna u ħanamlu biex il-qasam ċivili fil-qrati tagħna u anke eventwalment kriminali ikunu iktar effiċenti għal ġid tal-poplu tagħna.